Aktar minn 52,000 pazjent taw il-konsens tagħhom sabiex ikunu jistgħu jagħmlu użu mill-portal MyHealth. MyHealth huwa il-portal tal-gvern li jagħti aċċess għal diversi servizzi tas-saħħa lill-pazjenti u t-tobba. Permezz ta' dan il-portal il-pazjent jista' jkollu sommari dwar il-kura li jkun ingħata waqt li jkun irrikoverat l-isptar, kif ukoll diversi riżultati ta' testijiet li jinħadmu l-isptar u rapporti dwar l-X-rays li jittieħdu fl-isptar u fiċ-ċentri tas-saħħa. Aktar kmini dan ix-xart nieda s-servizzi ieħor li jippermetti lit-tobba jordnaw it-testijiet tal-laboratorju online mingħajr il-bżonn li timtela karta li tingħata ftit il-pazjent li wara kien joħodha l-isptar jew fiċ-ċentru tas-saħħa fejn isir it-test. Apart il-50,000 pazjent hemm ukoll 270 tabib li għandhom rabta ma' pazjenti permezz tal-portal MyHealth. Bis-saħħa tal-MyHealth, tabib jista' jordna testijiet għall-kwalunkwe pazjent Malti, anke jekk dan qatt ma jkun għamel użu mis-servizz MyHealth. Bil-kunsens tal-pazjent, MyHealth jista' jkollu sommarju bl-aħħar tarif u riżultati mediċi f'każ li tinqala emerġenza medika barra minn xtutna.